Manuvri moqżiża u persuni li jaslu għal kollox jekk stqar fuq Facebook is-Sindku Laburista tar-Rabat Charles Azzopardi fejn il-ġdid kompla jispjega kif ġie maltrattat mill-Partit Laburista. Azzopardi tenna li wara li rċieva l-ittra li mhux se jitħalla jerġa' jikkontesta mal-Labor fl-elezzjoni tal-Kunsill l-għada sa rapport anonimu fil-konfront tiegħu. Fl-istess post Azzopardi sostna li safa injorat kemm mill-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll mill-Ministru Owen Bonnici meta waxtaq jiltaqa' magħhom. Ir-rapport sar fuq bil-aġla sar internament mill-partit li fih immilitajt snin, kompla jsostni Azzopardi. Fost diversi domandi Charles Azzopardi jitfadaw fuq kif skont ir-rapport li sar fuq internament mill-Partit Laburista u seta' jikkontesta sal-2017 kieku kien hemm elezzjoni dik is-sena. Azzopardi staqsa x'inbidel f'daqqa waħda li mhux se jħalluh jikkontesta għall-elezzjoni ta' din is-sena. Is-Sindku Laburista qal ir-rapport li sar jallega numru ta' affarijiet kontrih u kontra terzi dwar l-operat tal-Kunsill u saħansitra rridu jinvestigaw il-finanzi tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Tenna li kienet biss mossa biex jippruvaw iżommu ħsiket u li din l-investigazzjoni issa ilha li bdiet tant li għaddew kważi 5 xhur. Charles Azzopardi għalaq bil-istaqsa għaliex il-partit tiegħu warbu fil-waqt il-insista li żmien se jtina parir.